Insen milkom sinjorini, ingrazzjakom li qegħdin magħna. Se nagħtu ħarsa illum lejn suġġett li ma tantx hu popolari u l-mistednin tiegħi huma Dr. Beppe Fenek Adami, Father Franco Fenek u l-Professur Andrew Azzopardi. Se nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni fil-ħabs illum. Grazzi ħafna Dr. Fenek Adami li l-qajt istedina tagħna u qiegħed magħna. Grazzi tal-istedina, nsellem lilek u nsellem it-trespaturi kollha dan il-programm Ferm Popolari fuq Net TV. Tista' taqsam magħna aġġornament dwar dawn l-imwiet riċenti li qed nisimgħu fuqhom fil-ħabs. Sfortunatament, l-imwiet fil-ħabs hija parti minn problema ferm ikbar. Sfortunatament fuq perjodu qasir, perjoda ta' pratikament ftit iktar minn sentejn, kellna 13-il persuna li tilfet ħajjitha ġewwa l-ħabs. Li tfisser li kellek persuni li kienu qegħdin jinżammu fil-ħabsijiet tagħna, l-istat kien responsabbli għal dawn il-persuni u sfortunatament dawn il-persuni tilfu ħajjithom. U allura meta nitkellmu fuq imwiet fil-ħabs, l-aħħar ħaġa importanti tibqa' li għawnet nitkellmu fuq persuni umani. Hemm it-tendenza kultant nittieħlu man-numri. Il-verità hija li anke kien wieħed illi tilef ħajtu fil-ħabs, anke kienu tnejn, xorta hija problema illi għandna nindirizzaw. Il-problema tal-ħabs preżentament hija li sfortunatament jiena nibża illi min għandu il-poter li jibdel l-affarijiet, min għandu s-saħħa m'għandux ir-rieda li jindrizza dawn għall-problemi. Mamadu Sakine ġie arrestat minħabba akkużi ta' stupru. Tresa il-qorti u ma talabx bejl inżamm taħt arrest preventiv. Fis-7 ta' Ġunju 2018, Mamadu Sakine ta' 35 sena insab mitluf minn sensieħ fiċ-ċella tiegħu mill-gwardjani tal-ħabs u waġġi ċertifikat mejjed fl-isptar Mater Dei. L-autopsja żvelat li miet b'kawża naturali. Is-suwiċidi meta neħdu l-imwiet f'termini ta' suwiċidi, iva Malta huwa fost l-aktar pajjiż għoli fejn isiru suwiċidi ġewwa il-ħabs. Ġifieri dik hija statistika inkwetanti ħafna. Sfortunatament għal ħafna snin, il-ħabs kien il-post fejn nitfaw in-nies ġo fih u nużaw il-frażi narmu ċwiefet. U ma nifmux x'responsabilità għandna dak li għandu x'jaqsam il-ħabs u d-detenzjoni fil-pajjiż. Sfortunatament kif qed tgħid inti, kien hemm ħafna tilfu ħajjithom fil-ħabs fl-aħħar xhur. U r-realtà hi, jekk qegħdin niffaċċjaw ir-realtà hi, li d-uħud, jekk mhux il-maġġoranza kbira ta' dawn il-każijiet, setgħu jiġu evitati. Kenna traġedji riċenti, traġedji ta' żagħżugħ illi neħħaħajtu bideħ. Kenna traġedji riċenti ta' tfajla fl-aqwa tagħha illi neħħitruha bideha. U allura naħseb illi bħala soċjetà għandu jkollna l-kuraġġ jiena ngħid li nindirizzaw din il-problema. Min għandu l-poter, u qed nitkellem fuq il-politiku allura, fuq il-Ministru responsabbli bil-ħabs, għandu jkoll kuraġġ jiddefendi, jiddirizza din il-problema. Però sfortunatament għandna sitwazzjoni fejn flok nindirizzaw din il-problema, flok nirrikonoxxi li sar iżbalji, flok nirrikonoxxi li għadhom qed isiru iżbalji, għandna ministru, għandna gvern illi jibqa' jiddefendi dak li huwa manifestament ħażin. Meta jkun hemm dan it-tip ta' mewt issir inkjesta, tista' tispjega x'inhi l-proċedura? Naturalment, meta jkollok mowt illi ma tkunx mistennija, meta jkollok mowt illi ma daqqatajn miex mowta naturali, jkun hemm l-obbligu illi jiġu informat ħafna drabi il-maġistrat inkwirenti u dak il-maġistrat jkun il-persuna li tagħmel inkjesta fuq dak il-każ partikolari. Sfortunatament, meta jkollna ħafna mwiet, kif fuq il-gaw il-każijiet li għandna kellna l-imwiet, daw l-inkjesti jiftiru, jintemmu, però ħafna drabi l-eżitu xi rriżulta minn dawn l-inkjesti
jibqa mhuwiex magħruf. Irrid ngħid ukoll illi wara l-aħħar mowt li kien hemm, il-gvern waqqaf inkjesta biex jindaga prattikament biex jindaga x'ġara dan il-każ tal-aħħar suċidi ġewwa l-ħabs u biex jaraw x'jista' jsir biex titranġa s-sitwazzjoni. It-tama tiegħi, it-tama ġenwina tiegħi, it-tama tal-Oppożizzjoni, it-tama tan-nies tar-rieda tajba huwa illi l-inkjesta tintemm mal-arkem jista' jkun, però fuq kollox tasal għall-eruq għall-erq tal-raġuni tal-problema illi hemm ġewwa l-ħabs. Issa fil-ħabs tilfu ħajjithom nies biżejjed. Hemm familji li tilfu lill-uliedhom, hemm mummijiet, hemm missierijiet li tilfu lill-bintom, hemm mummijiet u missierijiet li tilfu lill-ħuhom, lit-tfal tagħhom, hemm tfal li tilfu l-ġenituri tagħhom. U allura hu importanti illi dawn l-inkjesti jiservu għal xi ħaġa u jiena nħares il-qudiem li iva. Nindirizzaw il-problemi kbar li hemm ġewwa l-ħabs. Di l-proċedura silenzju, għax ma nafux. Ġifieri nixtieq nkun naf, nixtieq il-familja tkun taf, x'jiġri meta immutila tifel jew it-tifla tagħha hemm ġew, ma ninsewx dal-aħħar meta kien hemm il-mewt ta' Kim li issa mbagħad it-tresqu wkoll anke żewġ uffiċjali minħabba negliġenza u minħabba whatever li kienu responsabbli. Indirettament tal-mew tagħha, daw sħabu li fiskens il-familja ġew informati li kellha żewġ jew tliet kusti li miksurin. Se nafu l-kusti li kemm iweġġgħu meta tinkiser kusti li x'qed ngħidu, aħna mhux qed ngħidu dana il-weight so bike, ġifieri l-kusti anke jekk ikollok bruising ukoll ikun muġuh, aħsab wara kinkisurek. Ġifieri le ma nafux qed jiġri hemm ġew. Ġifieri hemm ġew hemm mumer tal-gwira, qegħdin jitlu n-nies u joħorġu xogħol minnhom mejtin minn hemmhekk, ma nafux qed jiġri, ma nafux l-informazzjoni, il-ġurnalisti mhux qed jitħallew iduru, l-imħalfin għandhom kull dritt iduru ma jidhru li x'qed imorru jaraw x'qed jiġri, il-Ministru jgħid li jmur imma mhux qed jgħidilna x'qed jara f'dawn il-postijiet u x'qed idaħluh kulhom kien. Lulju tas-sena 2017 il-qorti ddikjarat l-arrest ta' CJ Cardona mill-imsida b'sentenza biex tingħata aktar tard. U għagġi miex li jattakka l-ex-sieħba tiegħu u li jeddida bil-violenza. Il-mewt f'daqqa tiegħu f'Diċembru 2018 hija issuspettata bħala suċidju. CJ Cardona kellu 26 sena. Jiena niftakar bdejt kien hemm 250, konna ngħidu li ġafu l-app. Il-ħabs ġifieri ħsab wara llum 900. Il-kmamar li hemm id-daqs tagħhom, is-sitwazzjoni tagħhom mhijiex magħmula biex joqgħdu erba' min-nies, tlieta min-nies. Illi bil-fors fil-kamra tittoqgħod fuq is-sodda x'in kellek titoqgħod taħbad mal ieħor. Il-ħabs illum għandu ġo fih prattikament id-doppju tal-priġunieri li suppost hemm ġewwa fih. Biex intik daqra statistika għalija, aħna għandna ħabs ta' 469 ċella. Ġinan huwa ħabs li prattikament huwa mibni biex jospita fih b'460 għal-iktar 500 priġunier. Ir-realtà tal-lum hija il-ġol ħabs tagħna qed ikollna popolazzjoni ta' 800 biċir 900 f'ħafna miż-żmien. U allura għandna sitwazzjoni fejn il-ħabs hemm affollament, hemm wisq ħabsin ġewwa l-ħabs sal-punt illi qed jinħolqu problemi kbar. Meta jitkellem fuq problemi kbar, qed jinħolqu problemi għall-priġunieri, qed jinħol problemi għall-ħaddiema, għall-uffiċjali tal-ħabs li mingħajr irid insellem, jiena ikellmuni ħafna uffiċjali tal-ħabs illi fil-maġġoranza kbira tagħhom jagħmlu xogħolhom tajjeb, jagħmlu xogħol perikolus, jagħmlu xogħol b'dedikazzjoni, jagħmlu xogħol b'responsabilità kbira. Però il-verità tal-iffullar fil-ħabs qiegħda toħloq problemi kbar. Meta nitkellmu fuq ċelel fil-ħabs li qegħdin nitkellmu fuq ċelel ta' 3 metri b'żewġ metri, 3 metri bi 3 metri. Ċelel prattikament li huwa ddiżinjat biex jospitaw persuna waħda fihom. Però l-verità hija li llum għandna għexieren ta' ċelel li fihom hemm żewġ priġuniera, għandna għexieren ta' ċelel li fihom hemm 3 priġunieri, kellek stejjer li ma jiġux biex ħuda ta' stanzi ta' ċelel li fihom perciò 4-5-6 persuni. Illum fil-ħabs qed jitkellmu fuq il-kunċett ta' dormitorji. Dormitorji tfisser kmamar daqsxejn hemm daqsa b'ħafna priġunieri miżmumin ġo fihom.
F'Ġunju ta' sena 2016 Stephen Farrugia Missouri insab ħati li seraq karozza u saqa mingħajr liċenzja waqt sentenza sospiża ta' 18-il xahar. F'Diċembru ta' sena 2018 Stephen Farrugia insab mitluf minn sensieh ftit wara li qal li kienet iħossu ħażin u talab għal mediċini għallu ġieħ. Miet fiċċella tiegħu fil-faċilità korrettiva ta' Corradino fl-età ta' 34 sena. Aħna għandna bżonn issa xi ħadd mhux mill-militar li jiġri bil-pistola fil-but jew l-ħafna legazzjoni li jsiru fil-konfront ta' kif jiġib ruħu mal-priġunieri u anke mal-gwardjani infushom. Imma għandna bżonn mudell pożittiv fejn qiegħed jaħdem jimmanage l-staff, jaħdem fuq livell terapeutiku, ġviri hemm, però trid a change manager. Itmexxija kurrenti m'għandix il-ħiliet, hija ċara. M'għandix il-ħiliet qatt ma saru psychometric test tagħhom dan nies li ma nafux huma intellettwalment u għandhomx l-intelligenza emozjonali u l-intelligenza l-oħrajn li għandna bżonn biex immexxu istituzzjoni bħal dik, m'hemmx l-istrutturi biżejjed, l-istrutturi ta' madwar il-kumitati u dan kollu għandhom bżonn jissaħħu, għandu bżonn jidħol ombudsman li jkun għall-ħabs ukoll, li jkollu ombudsperson jkollu responsabilità għall-ħabs, ġri dawn l-istrutturi kollha ma jeżistux. Però it-mexxija kurrenti ma tistax tagħmel din. Jien ċert li hemm nies hemm barra li huma tajbin ħafna li jistgħu jġibu joħolqu dan il-change management. U jiena ngħid fi żmien 5 snin nkunu qed nitkellmu fuq l-istorja ta' ħabs li ara kif kien, ara x'konna nagħmlu. Jien ngħid li 50 snin nistgħu nagħmluha. Dan il-gvern bina b'mod intenzjonat għażel stil ta' tmexxija, għażel stil militari kif tmexxi ħabs. Li huwa konċett li jeżisti, jeżisti f'diversi pajjiżi, fil-Latin America, jekk tagħtihom fis-Central America, tisma' fuq ħabs immexxin b'mod militari, bl-uniformijiet, bid-disċiplina militari. Meta dak huwa kunċett li fil-fatt li jeżisti huwa kunċett li huma skartat, skartat fid-dinja moderna, skartat fid-dinja jiena ngħid tagħna tal-Ewropa pereżempju. Settembru ta' sena 2012 il-pulizija ippruvaw jarrestaw lil Noel Kalleja minn Santa Venera wara li ta' daqqiet lill-partner tiegħu. Il-problemi tas-saħħa mentali tiegħu deru ċar meta biex jevita l-pulizija tela' fuq il-bejt ta' bini fraħal ġdid u qatt fuq l-arblu għall-erba' sigħat jgħidet li sa jaqbeż. Fit-13 ta' Marzu 2019, Noel Kalleja ta' 39 sena uża kutra biex jiddendel lilu nnifsu fil-ħabs. Fl-opinjoni tiegħek, x'inhu l-impatt tas-saħħa mentali fuq dawn il-problemi li qed nisimgħu fuqhom? Jiena naħseb illi minn kull min jaqra fuq is-suġġett jaf illi il-ħabs huwa post fejn għandek ħafna realtajiet differenti, għandek sitwazzjonijiet fejn għandek persuni li għandhom bżonn kontinwament attenzjoni. Attenzjoni kultant medika, għandek situazzjoni bħal ma nafu qed jiġi li sfortunatament jkun hemm min qiegħed il-ħabs u jikkontempla u ġieli jinexxielu ineħħi ħajtu. Allura rridu nifhmu wkoll l-impatt fuq is-saħħa mentali ta' dawna il-persuni. Jiena ngħid il-ħabs joħodlok kollox. Però ma jħodlokx il-ħin. Il-ħin qed jgħulek, jew il-ħin qiegħed f'idejk u bil-fors irid ikun hemm moment li tiltaqa' miegħek innifsek. Il-fatt jien kont ngħidilhom isma'. Meta tkunu ġol kamra ta'kom, sibu moment li tkunu fil-kwiet, mux den forse il-television mi xawl, il-PlayStation, eccetera, sak il-ħin kollu t-tlistorbju. Għax fil-kwiet se tiltaqa' miegħek innifsek, però mbagħad ikun hemm il-bżonn li xi ħadd jakkumpanjak f'dik is-sitwazzjoni. Għax li jiġri jekk inti ma ssibx min jakkumpanja f'dik is-sitwazzjoni, ħafna drabi mbagħad jiġi d-disprament, jiġi l-mument ta' fixla, is-soluzzjonijiet mbagħad ikunu dak li qed naraw illum. F'Ottubru ta' sena 2019 Mario Fenek insab mitluf minn sensieh fiċ-ċella tiegħu u tieħed l-isptar Mater Dei. Il-mewt tiegħu huwa suspettat bħala suwiċidju. M'hemm l-ebda rekord ta' dettalji personali tiegħu fid-dominju pubbliku.
mux jettnajt li mandux ikunem ħabsir, mux jettnajt li mandux ikunem il-karċerazzjoni ta' nies, però rridu, irrid ikunem sistema, jett ikunem infrastruttura madwar dawn in-nies biex nassiguraw pereżempju li persuna ma tiddisprax, biex nevitaw situazzjoni fejn persuna li tkun wasslet biex it-temm, tkun wasslet biex it-temm iż-żmien tagħha fil-ħabs u tagħmel suwiċidju. Tista' tkun iddisprat iktar minn hekk, wasalt lejn tmiem it-temm tiegħek fil-ħabs u flok tissapporti ftit u toħroġ tagħmel suwiċidju, ta' se hija gravi sistema fil-ħabs. U allura iva, qed għad hemm mankanza kbira ta' mill-aspett ta' għajnuna inkluż medika, inkluż ta' assistenza ta' support, jina ngħid, support services. Hemm issa fil-proċess x'aħna nagħmlu meta għandek persuna li istess qed titlob biex tiġi mejjuna fis-sitwazzjoni tagħha. Għaliex dil-persuna ma nagħtax l-għajnuna meta qed ngħidu li dan huwa post li suppost jirriforma n-nies. Lill-oħrajn forsi rridu nippruvaw nikkonvinċuhom aħna li għandhom bżonn ta' rehabilitazzjoni li ma jistgħux jibqgħu jgħixu bil-kriminalità, li ma jistgħux jibqgħu joħolqu aktar vittmi fis-soċjetà tagħna. Din qed titloba hi l-għajnuna, ġifier il-proċess għamlitu hi. Għaliex niċħduh, ġveru. Francis Formosa minn Burmarrat insab ħati ta' ser f'Ġunju 2017 u ingħata sentenza ta' sentej. Insab mitluf minn sensieh fiċ-ċella tiegħu u miet il-ħabs f'Novembru 2016 feta ta' 49 sena. Ma ninsewx li f'pajjiżi normali fejn ikollok ħabs normali, faċilità li verament hija korrettiva, l-uffiċjal mhux li besta komando jkun isusher għall-gwerra, buffunati u purċinellati, mhux dawk ikollok, imma jkollok gwardjani bl-uniformi wkoll, imma li qegħdin jiddiffjużjaw konfront, jitlu fid-diskussjoni, jantiċipaw xi problemi jistgħu jinħolqu, imma huma kollha nies ittrejnjati, imħarġin, għandna x'għandna nies ittrejnjati kif jużaw il-batten u t-tarka, għandna nies kif jittrejnjati kif jużaw il-pepper spray u kif jużaw jikkontrollaw l-irvellijiet. Huma importanti, però dak huwa farka tat-taħriġ. Naħseb din il-kwantum li jibridu namlu, din hija l-qabża li ridu namlu aħna f'dan il-pajjiż, jidu nifqu nħarsu lejn il-ħabs biss bħala l-post tal-penitenza. Ngħidha ngħid, huwa fl-interess tas-soċjetà kollha li jkollna ħabs illi fejn inti sservi, fejn inti tagħmel il-penitenza tiegħek, fejn inti tagħmel the time, because you did the crime, però dak it-time, dak il-ħin li inti tagħmel fil-ħabs, għandu jkun ħin mhux biex tiddispra, mhux biex tneħħi ħajtek, mhux biex tħallbi problema u mhux bi problema ikbar ta' droga pereżempju, jew ta' vizzji oħra, jew għandu jkun żmien, a time to heal, a time to rehabilitate, a time li inti tkun servejt biex meta jgħaddi ż-żmien toħroġ lura fis-soċjetà u tkun persuna aħjar. U tpatti wkoll għal tal-ħażin li għamilt li tkun persuna aħjar meta toħroġ mill-ħabs u tagħmel it-tajjeb. U naħseb din li tkollna l-kuraġġ jina nitkellem ħafna fuq dan is-suġġett u konxju illi ma jagħmlekx popolari dejjem. Jina bħali tiltaqa' ma' nies li jgħidulek għalfejn titkellmu għalfejn, titkellmu fuq il-ħabsin għalfejn. Jina ngħid huwa fl-interess ngħidha ngħid tas-soċjetà. Aħna għandna dover, aħna għandna dover in nitkellmu anke fuq issues jaħarqu bħal din, għax jina nemmen jekk aħna kapaċi nindrizzaw dawn il-problemi, fl-aħħar mill-aħħar ikollna soċjetà fermajja. Bennali Wahid Ben Ħasini mit-Tuneżija kienet jiservi sentenza ta' omor il-ħabs għal qtil ta' erba' persuni fis-sena 1988. Għalkemm kien taħt il-kura għad-depressjoni, avvelena lilu nnifsu b'kimika użata biex titqaxxar iż-żeba u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn miet f'Novembru 2016 feta ta' 57 sena. Nixtieq nitkellem fuq il-familji tal-vittmi ta' forsi daw li tilfu ħajjithom. X'inhi l-proċedura
darba li jkunu tilfu li xaħat jiġi minnom b'dal-mod, hemm support għalihom biżejjed, hemm mezzi ta' kumpens speċjalment jekk jkun tilfu l-breadwinner tal-familja. Titkellmu naturalment fuq persuni li kellu l-ħabs u tilfu ħajjithom għal din il-ħabs. Eħna, sfortunatament għandi l-bot minn hekk, fortunatament għandna sitwazzjoni ta' denier. Jiġi inti meta taqra l-istejjer, meta taqra l-istejjer ta' kif saħħu pereżempju l-aħħar żewġ inċidenti traġiċi ta' żagħżugħ u żagħżugħa fl-aqwa ta' żagħżugħ jiena ngħid. Nitkellmu fuq kemm ukoll. Fuq kemm ukoll. Tidduna illi l-atteġġiament kważi kważi jsir a counter campaign biex kważi kważi tibda tifhem inti li dawna t-tort tagħhom, li dawna ħaqhom dana u diki traġedja sfortunatament illi maħniex qegħdin nifhmu. We're not acknowledging li hemm problema kbira fil-ħabs. U jiena dak li jinkwetani, jiena kif tista' tħares lejn ommu missier tfajlaret il-fett ħajjita li kienet waslet biex toħroġ mill-ħabs immaġa, twasalt biex toħroġ mill-ħabs u flok stennej ftit id-disprament għamilt suwiċidju. U allura, ma kif tista' tħares lejn fajnejn il-ġenituri li kien tfajla u tgħidilhom, mhux tort tagħna ta' x'aħna. Għax aħna kollox miexi taw, għawek kollox miexi fuq il-rubini. Mentri persuna li suppost kontet tuħsiba, biċċa neħkit ħajjita waqt li kienet taħt il-kustodja tijak. Per eżempju, aċċettabli li inti tqabbiżilu l-gwardjan bla proċedura, bla protokoll, inti titfaw għas solitary confinement, titfaw reklużjoni għal 5 tim, 10 tim, ġimgħa, fakultatis ta' soċjetà għamilna riċerka li turi biċ-ċar li reklużjoni hija ta' ħsara straordinarja kbira, ġifieri tħalli ħafna ħsara permanenti. John Attart weħel il-ħabs għall-qtil tal-Gwardjana ta' Traffiku Fortunata Spiteri ġo għawdex fis-sena 2001. Insab mejjed fiċ-ċella tiegħu fl-24 ta' Frar fis-sena 2020 feta ta' 72 sena. Għadna l-bot biex nifmu li hemm responsabilità meta jseħħu dawn l-inċidenti, dawn il-każijiet, meta jkollok persuni li jmutu ġewwa l-ħabs, hemm responsabilità li trid tintrafa. Irridu nibgħatu l-passaġġ hemm barra li it's not okay, mhux qisu ma ġara xejn, u hija għax affarijiet daw jiġru ta' f'pajjiż oħra li hija gidba. Jiġru f'pajjiż oħra, però r-rata ta' mwiet f'Malta fil-ħabsijiet tagħna hija doppju ta' dak li jseħħ fl-Ingilterra, fl-Amerika. Ġifieri mhux vera. Ġimeta tismi għajdulek, għax aħna tabdaq s-pajizi joħra, mux vera. Ir-rata ta' nis li jneħu għajietom fil-ħabsijiet tagħna hija ferm u ferm ola minn ħabsijiet oħra. Fawissu 2017, Gordon Kalleja minħallu għagġi mixli battentat taqtil tal-impiegat ta' pasizzerija. U għansab ħati u fil-5 ta' settembru 2020 insab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Jiena għadni niftakar, jiena kont hemmhekk meta kien sar reklutaġġ, per eżempju, u konu ta' niżew sessions fit-training tagħhom. U meta kont kellimthom jien, u bdejt nitkellem anki fuq id-dinjità tal-persuna, kien hemm miskanta, ġifieri kien qisu xokk. Għaliex? Għaliex ħafna mit-training li kien qed jingħata huwa li daw trid toqgħod attent minnhom, daw moħħhom biex kif se jiskapriċċaw u kif se jakkwistaw minn għandek u kif se jipprovoka bru l-fiduċja biex imbagħad ħalleh jagħmel li jrid. Jiġifieri qishom huwa teddida il-persuna. Nibdi fuq kumpens fuq għajnuna li sfortunatament tal-pajis memx dik l-għajnuna, memx dak is-sapport. Jekk ikunu tilfu l-breadwinner tal-familja. Anzi, f'tal-pajis tiftaħ kawża biex toħroġ il-verità. Tittieħu proċeduri, tidħol fi spejjeż ikbar biex tkun taf kif tlif bitet bintek, bit ibnek. U dak huwa ħażin. Jiena taf x'naf li meta darba mill dvis ta' ġol ħabs u fil-bidu tal-ħatra tal-direttur Kurunell, jiena kont mort hemmhekk flimkien mal-kollegi tiegħi u ħadni fid-diviżjoni 5, id-diviżjoni magħrufa tal-kastik, ma nafx għalfejn insemmu hekk għaliex
ġawwa kastik li tmur il-ħabs, ġifri il-konnotazzjoni li inti qed tmur ġo post għar minn post tas-soltu u qatt isemmali xi ħadd jibki għal ommu. Jibki mami għalli ara ħallih li jibki l-ommu issa. Nazzareno mifsud minn ħal-qormi magħruf ukoll bħala Reno u Ryan kienet jistenna deċiżjoni tal-qorti dwar l-estradazzjoni tiegħu lejn l-Istati Uniti għal reati mwettqa fis-sena 1987. Waqt li kienet jgħix foka ħoma kien akkużat bl-attentat ta' stupru ta' żewġ subien ta' 12 u 15-il sena. F'Settembru tas-sena 2020 insab imdendel fiċ-ċella tiegħu ġol ħabs u miet fl-isptar Mater Dei ta' età ta' 57 sena. Impatt, per eżempju, ħana r-realtà fil-ħabsijiet tagħna tal-problema tad-droga. Wa faċilment nitkellmu fuq illi luqtajna id-droga fil-ħabs, però mbagħad fl-istess budget qed ngħidu li għadna ħnibdew ninvestu biex nagħmlu ċentru ta' riabilitazzjoni ġewwa l-ħabs. Il-verità hija di. Il-verità hija li llum fil-ħabs qatt hemm problema kbira ta' nies dependenti fid-droga. U hawnhekk fallejna wkoll. Dan il-pajjiż falla. Huwa fl-interess tas-soċjetà, huwa fl-interess tagħna l-kol, ta' min qed jismana. Illi min qiegħed għandu problema ta' droga fil-ħabs nindirizzaw dik il-problema. Mhux faċli tajt taqta' id-droga, faċli tajt tajna id-droga, m'hemmx ebda droga. Però mbagħad m'għandekx sistema, m'għandekx il-backup, m'għandekx l-infrastruttura, m'għandekx nies biżejjed biex jgħinu l dawn in-nies. Jkunu għaddejjem momenti ta' emozzjoni kbira, jkunu għaddejjem momenti diffiċli. Jkunu għaddej momenti fejt inti fil-li għad barra, fil-li tajt minn familja, tajt minn l-ambjent tiegħek. Iħtixam mill-Pakistan ġi kundannat sentenza ta' 6 xhur ħabs meta nsab ħati li falsifika dokumenti biex jivvjaġġa lejn l-Italja wara li tkeċċa mix-xogħol tiegħu waqt il-pandemija tal-COVID-19. Insab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-ħabs fis-19 ta' Novembru 2020. Huwa kellu 25 sena. Fejn jidħol ir-reċidivizmu wkoll il-persentaġġi tagħna huma għolin ħafna. Għolin ħafna kien hemm anki studji li jindikaw anke il fuq minn 60% tal-priġunieri jiġu lura. Naturalment dawn l-istatistiċi mhux kollha qegħdin jiġu aġġornati, ma nafux eżatt x'qed jiġi fina tlabt l-istatistika imma doesn't come easy. Nixtieq nitkellem ftit dwar il-riforma ta' xi ħadd li joħroġ mill-ħabs biex jerġa' jidħol fis-soċjetà għad hemm stigma anki biex xi ħadd anki kumpanija timpjega xi ħadd li kellu criminal record. Kif nistgħu nelbuha din is-stigma? Naturalment kif qed tgħid inti għatem, whether we like it or not, realtà jekk irridu nkunu onesti, għataw din il-barrier, għataw il-barrier mentali ra ngħid ta' persuna illi siba diffiċli illi taċċetta lura persuna illi ħarġet mill-ħabs. Però dan jorbot ukoll ma' dak konti qed ngħid, irrira xi realtà għax din stigma tkun bbażata fuq fatt, bbażata fuq pereżempju kif spjegajtlek il-perċentaġġ għoli ta' repeat offenders dan il-pajjiż. Allura irridu bħala soċjetà, irridu nieħdu anke deċiżjonijiet politiċi biex ninvestu biex persuna tħarroġ mill-ħabs tkun persuna li hija lesta biex tmur lura fis-soċjetà. Jiena jkellmuni ex-ħabsin illi jgħidulek illi jiena fil-lumjat il-ħabs għada ħriġt bil-ħabs ta' fuqi senduqi. U ħażin li qed għandna sitwazzjoni li persuna minn ġol ħabs ħafna drabi tispiċċa barra fis-soċjetà mingħajr mi għandha l-skills biżejjed mingħajr ma għandha kif għatlek laqgħa kollok saqaf fuq rasek. Laqgħa si kollok saqaf fuq rasek ġi minn dak triġt bil-ħabs wara ma nistaġbux kif wara ftit taġ tispiċċa l-ħabs. U allura biex ngħidu neħħu din l-istigma, irridu nitkellmu fuq pjan ħolistiku. Il-pjan huwa li rridu ninvestu fir-riabilitazzjoni tan-nies. U nittama li dana jista' jseħħ. Però biex inkun onest, ma narax li hemm ir-rieda, jingħid ir-rieda politika biex nindirizzaw dina r-realtà.
għatanna sfortunatament situazzjoni f'pajjiżna fejn it-tfal nies il-ħabs u mbagħad pratikament insihom u meta jiskontaw il-ħabs joħorġu u sfortunatament joħorġu mill-ħabs bl-istigma skolla marbuta ma' dik ir-realtà u għal minn hekk mhux joħorġu mill-ħabs bħala persuni li ma ġewx riabilitati u lesti biex jerġgħu jitlu lura fis-soċjetà. F'Jannar ta' din is-sena Kim Borge mill-Wardija inżammet taħt arrest preventiv wara li ġiet akkużata b'serq ta' flus u telefons ċellulari biex tiffinanza l-drawa ta' droga li kellha. Fl-4 ta' Lulju din is-sena instabet mitlufa minsensija fiċ-ċella tagħha fil-ħabs u mietet leġġimat wara fl-isptar Mater Dei. Għada għaddejja inkjesta maġisterjali. Għanna realtà oħra fil-ħabs tagħna, realtà tal-barranin. Aħna għandna ħabs fejn iktar minn nofs, prattikament nofs, il-persuni li hemm fil-ħabs huma persuni ta' nazzjonalità mhux Maltija. U hekk ukoll hemm xi ħaġa ħażina. Hawn xi ħaġa ħażina. Għax żgur dan qed jikkontribwixxi għall-iffullar fil-ħabs tagħna. U allura aħna tal-Partit Nazzjonalista għamilna proposta nilu l-Gvern. Sur il-Gvern, inti għandek nofs il-ħabsin illi huma barranin. Għax ma tesploraxx u hemm mod kif tesplora il-deportazzjoni, il-ripatriazzjoni tagħhom lejn pajjiżhom. U meta tagħmel ripatriazzjoni tagħhom lejn pajjiżhom qed titkellem fuq pajjiżi tad-dinja fejn hemm ir-rispett tad-demokrazija. Aħna fil-ħabs tagħna għandna Taljani, Ingliżi, Franċiżi, Spanjoli, Amerikani. Fuq political asylum seekers or anything like that. Jiena qed titkellem fuq nies li ħafna minnhom ġejjin mill-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Illi jeżistu trattati internazzjonali, jeżistu jistgħu jsiru trattati bilaterali fejn persuna tkun se skonta is-sentenza tagħha ġewwa pajjiżha. Però l-gvern ma jagħmel xejn fuq da. Għandna nofs il-ħabs b'nies barranin. Meta teżisti kieku l-gvern jagħti dam jiffoka fuq din ir-realtà, jiena m'għandix dubju huwa possibbli li numru ta' dawn il-persuni li jistgħu jmorru jiskontaw il-sentenza tal-ħabs ġewwa pajjiżhom. Bil-kondizjoni naturalment li jiskontaw dik is-sentenza u bil-kondizjoni wkoll illi bl-ebda mod mal-ħajja ta' dawn il-persuni ma tiġi ippedikolata. Tiġi s-sistema li qed issemmi teżisti f'ħafna pajjiżi fejn jiġi deportati. Inti tilkelma hija tirripatrija. Inti tmur tiskonta sentenza ġewwa pajjiżek. Saru każijiet, però żgur ma jiġri biżejjed, f'ċirkostanza fejn għandek iktar minn 50% tal-persuni fil-ħabsijiet tagħna li huma barranin, mhuwiex aċċettabbli illi fl-aħħar snin kull ma kien hemm mill-memorja tliet każijiet illi ma jiskontaw is-sentenza ta' ħabs ġewwa pajjiżhom. Colin Gallia mill-imsida insab ħati ta' attentat ta' serq fi frar ta' din is-sena. U ansab mitluf minn sensieh fiċ-ċella tiegħu wara attentat ta' suiċidju u miet f'Mater Dei fis-17 ta' Awwissu ta' din is-sena. Kellu 30 sena. In a nutshell, biex nikkonkludu, x'inhuma l-opinjonijiet tiegħek biex tiġi riforma tas-sistema biex inkunu nistgħu nagħtu d-dinjità lil dawn in-nies li qegħdin il-ħabs li ħarġu mill-ħabs. Nagħlaq kif bdejt, jiena nemmen f'ħabs fejn ikun hemm id-dixxilpina u d-dixxilpina tibqa' importanti fejn tkun hemm id-dinjità wkoll. Jiena naħseb dak huwa żewġ pilastri, dixxilpina u dinjità. U tgħid tkellmu fuq id-dinjità tfisser li inti tifhem li minkejja l-persuna li hemm quddiemek żbaljat, minkejja dik il-persuna ħaqqa kull il-ħabs, dik il-persuna xorta għandha id-dinjità tagħha. Meta tifhem li għandha d-dinjità tagħha, allura tfisser li dik il-persuna ma tistax titfaħħa sitt persuni f'ċella li suppost tesa persuna waħda. Meta nitkellmu fuq id-dinjità tfisser li dik il-persuna mhuwiex aċċettabbli illi jkollha ikel li ma jittikilx. Meta nitkellmu fuq id-dinjità tfisser illi meta ikun hemm il-bart tax-xitwa tagħna, dik il-persuna jkollha kutra sura ta' nies biex titgħatta. Meta jkun hemm is-sħana tas-sajf, tfisser li ma tistax tħalli l-persuna f'temperaturi ta' 40 grad fis-sħana tas-sajf.
Meta nitkellmu fuq dinjità tfisser illi hemm l-obbligu li dik il-persuna tingħata l-opportunità ġewwa l-ħabs u anke kemm bżonn barra l-ħabs bil-mezzi kollha li jeżistu raġel mhux qed ninventaw ir-rota biex dik il-persuna tirriabilita. Għandna meta nitkellmu fuq dinjità tfisser dik il-persuna rridu ninvestu fiha biex l-skills li għandha niżviluppawhom. Dik il-persuna li għandha meta nitkellmu fuq dinjità tfisser li jekk inti għandek problema kbir ta' droga, irridu nifhmu li d-droga hija għandha bżonn tiġi indirizzata. U allura inutli nitkellmu fuq tajt id-droga tfajtek ġoċċella bil-perkussjonijiet kollha tal-withdrawals ta' droga mingħajr m'għandek l-istruttura, m'għandek il-setup, mingħajr m'għandek il-risorsi umani u risorsi oħra biex dik il-persuna tirreġġi riabilitata. Meta nitkellmu fuq dinjità tfisser illi m'għandux ikollok ħabs li jinstills fier illi jiddaħħal il-biża, il-ħabs m'għandux ikun il-post fejn inti titwerwer fis-sens illi inti għandek sitwazzjoni fejn għandek sistema ta' tmexxija illi tibbaża kollox fuq il-biża. Meta nitkellmu fuq dinjità tfisser illi għandek persuna umana quddiemek. U allura rridu aħna bħala soċjetà, aħna l-politiċi, il-politiċi li għandhom il-poter li jibdlu l-affarijiet, irridu jibdlu r-rotta ta' dak f'dak li qed iseħħ fil-ħabs tagħna. Għanna bħala soċjetà għandna responsabilità, għandna realtà ta' ħabs li fihem ma' 800 persuna. Għandna realtà li l-maġġor parti ta' dawn in-nies xi mument jew ieħor ħajskontaw is-sentenza tagħhom ma jaġgħu lura fis-soċjetà. L-Istat għandu l-obbligu illi dawn in-nies jirriabilitahom. L-Istat għandu l-obbligu li jara illi dawn in-nies meta joħorġu mill-ħabs ikunu nies li lesti jarġgħu jitlu lura fis-soċjetà, rintegraw. Walwa ħna bħala soċjetà għandna din ir-responsabilità, għandna din ir-responsabilità x'ħafna drabi iva, kultant għandna din l-istigma, kultant jiena jkellmuni ġenituri ta' ħabs jgħidu li t-tifel ħareġ mill-ħabs, ir-riforma ruħu sar bil-aqal, però mhux jinexxi li jsib xogħol. U jien naħseb ukoll hija għandha bżonn ukoll għal bidla fil-mentalità tagħna bħala soċjetà. Ejja ma nitfgħux lil dawk kollha li ħarġin mill-ħabs f'keffa waħda. Ejja u nifhmu ħafna minnhom jkunu verament skontaw is-sentenza u ħarġu persuni aħjar milli kienu. Jiena naħseb illi fil-ħajja il-kol kemm aħna xi darba żbaljajna, il-kol kemm aħna xi drabi għamilna żball, però il-kol kemm aħna ingħatajna opportunità oħra, ingħatajna ċans ieħor, u iva jiena naħseb bħala soċjetà li tikonna l-kuraġġ illi fil-maġġor parti ta' nies li verament ikunu riformaw ruhom nagħtuhom it-tieni opportunità biex iva fl-aħħar mill-aħħar ikollna soċjetà aħjar milli kienu. Signori, grazzi li segwejtu il-programm illum fejn tajna ħarsa lejn din is-sitwazzjoni li veru mi sabiħa xejn. Jekk għandkom xi kummenti, jekk għandkom bżonn xi għajnuna, jekk għandkom xi mistoqsijiet ibatuhom fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Jiena Leah Hogg għal Net TV inselmilkom.